Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellem li l-kappellan tal-parroċċa ta' Marija Dolorata ġewa San Pawl il-Bahar, il-patri il-Fader Bernard Manġon li huwa il-kappellan ta' din il-kappella, u b'mod speċjali nirringrazzja ħafna lil Peter Sant Kassja edin id-dar tiegħu laqana f'din il-kappella antika tal-familja Sant Kassja, marbuta wkoll mal-għaddej ta' Alla Giuseppe De Piro, il-fundatur tal-missjonarji ta' San Pawl, tal-MSSP, tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Din il-kappella sabiħa antika dedikata lill-Apostlu San Xmun, Simon. Ħafna drabi ninsew dal-Apostlu, il-festa tiegħu nagħmluha flimkien ma' San Ġuda tad-Dew fit-28 ta' Ottubru. Jiena kelli l-opportunità nżur dil-kappella u nirringrazzja ħafna l-ġenerożità tas-sidien u anke tal-komunità li tinġabaraw li llum qegħdin jilqgħuna biex niċċelebraw jum il-mulej fl-20 ħadd matul is-sena minn dan l-ambjent tant sabiħ Palazzo Annotta. Fil-bidu ta' din il-qoddisa jom nitolbu maħfra lill-Alla u nitolbu li Ġesu jgħaddi l-qalb tagħna min-nar tal-ħnina tiegħu, in-nar li jnaddaf u li jħeġġeġ. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int ħejjej ġid li ma jidirx għal dawk li ħobbuk. Xerret fi qlubna il-ħlewa ta' mħabtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu l-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien, il-prinċipijiet mar jgħidu lis-sultan: ħalli jinqatel Ġeremija, għax b'dan il-kliem qed jgħidilhom qed jaqta' qalb is-soldati li fadal f'din il-belt u l-qalb tal-poplu kollu. Tassew, bniedem bħal dan mhuwiex ifittex il-ġid ta' dan il-poplu, imma l-qerda tiegħu. U s-sultan sedaka qalilhom: araw, fidejkom hu għax is-sultan ma jista' jagħmel xejn magħkom. U ħadu l-Ġeremija u xeħtuh fil-bir ta' Malajkija bejn is-sultan li kien fil-bitħa tal-qassa. Imbagħad lil Ġeremija niżluh bil-ħbula f'dan il-bir. Ilma ma kienx fih, imma ħama biss, u Ġeremija għodos fil-ħama. Ebed Melek ħareġ mill-palazz tas-sultan. Mar ikellmu qallu: Sidi s-sultan, dawn in-nies ġibu ruħhom ħażin f'kull ma għamlu lil Ġeremija, il-profeta, li xaħtuh fil-bir u dalwaqt imut bil-ġuħ għax ma baqax ħobs fil-belt. Is-sultan imbagħad ordna lil Ebed Melek il-Kusi u qallu: hu miegħek 3 irġiel minn dawn
u mmur tella lil Ġeremija, il-profeta mill-bir, qabel ma jmut, il-kelma tal-mulej. Flimkien mulej fittexejni, mulej fittexejni, it-tamajt tama qawwija fil-mulej, u niżel ħdejja u samalajta tiegħi. Flimkien mulej fittexejni, min bir waħxi tellani, min qalb il-ħama u t-tajn, fuq il-blat edli riġlejja u saħħaħ li l-mixi tiegħi. Flimkien mulej fittexejni, edli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna. Ħafna jaraw u jimlew bil-biża tiegħu u jittamaw fil-mulej. Flimkien mulej fittexejni, jien f'qajjar u msejken, għandi l-sidi jaħseb fija, int lajnuna u l-ħelsin tiegħi, id-dumx matejni Alla tiegħi. Flimkien mulej fittexejni. Ari mill-litra lill-lut. Huti, la darba aħna ukoll għandna madwarna sħaba kbira ta' xhieda. Ejjew inwarbu minna kull xkiel u kull dnub li malar ifixkilna. U b'qalbna qawwija nibqgħu niġru triq tal-prova li għandna qudiemna. Inżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu, li minnu tibda u fih tintem il-fidi tagħna, u li floq lena li kellu qudiemu, qatt għas-salib bla xejn ma qis lajb tiegħu. U issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin ta' tron ta' Alla. Aħsbu mela fih li qatt għall-oppożizzjoni kbira min-naħa tal-midinbin, biex ma tejjewx u ma tattawx qalbkom. Sa issa fil-ġlieda tagħkom kontra dnub, qatt ma żammejtux hekk qiebes li wasaltu biex xeridtu demkom. Il-kelma tal-mulej. Tuħajr lill-Alla. Lajt il-mulej, u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Nar ġejt inqiegħed fuq l-ard, u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm għamudija li biha għandi nitgħammed, u x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jiena ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom, imma l-firda. Għax millum il-qudiem 5 min nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom, 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier. L-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om. U mir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra om żewġa. Il-kelma tal-mulej. Ja Kristu. Nistgħu ngħidu li Ġesu biex jispjega minnu u l-preżenza tiegħu fostna u anke il-familja li waqqaf juża l-elementi tan-natura, l-ilma,
min jemmen fija għajn ta' il-maġiri toħroġ mill-qalb tiegħu, in-nifs u l-arja bħala sinjal tal-ispirtu, jatina ħafna tiġbijat tas-saltna biż-żrieraħ, bis-siġar, bix-xtieli u l-art, l-element tal-art. Illum ikellimna fuq in-nar, element ieħor importanti. U li kull kultura kienet tirrealizza l-qawwa tiegħu. Biżejjed naraw il-kronaka ta' daw il-ġranet bin-nirien li qed jaħkmu partijiet kbar tal-Ewropa u mhux biss u nirrealizzaw il-qawwa rrieda tan-nar. Aħna wkoll għandna din l-espressjoni bejnietna minn ġo taġen għal ġo nar. Meta tgħaddi minn sitwazzjoni diffiċli għal oħra. U donnu b'xi mod il-ħajja tagħna hija wkoll hekk. Isa triq li ngħaddu minnha jew minn ġo taġen għal ġo nar. Ma meta Ġesu jgħid jiena ġejt inġib nar fid-dinja u x'dieqa għandi sakemm jaqbad dan in-nar. Għal xi qed jgħid hija domanda leġittima u r-risposta mhux faċli nsibuha. Anke li fil-Vanġelu u hawnhekk li Ġesu fil-Vanġelu ta' San Luqa li tkellem dwar dan in-nar. Ma juża u naħseb din hija ċavetta biex nifhmu x'qiegħed jgħid kelma oħra. Imma mudija li biha irrid nitgħammet jgħid. Sa nafu Ġesu m'għandux bżonn il-mamudija bħalma għandna bżonn aħna għal maħfra ta' dnubiet, imma il-kelma mamudija xi tfisser? Kelma mamudija hija li inti tkun maddas f'element, ikun xi jkun. Il-kelma baptizzo bil-Grik tfisser li toddos il-xi ħadd. Aħna fis-sajf inħobbu nozzu fl-ilma, meta konna żgħar forsi konna nħobbu nagħtu xi majnata l xulxin ukoll. U inti tagħmmet il dak li jkun mingħajr ma qallek. U il-mamudija ta' Ġesu hija proprju dik li anke bl-Ingliż aħna nsejħula full immersion, full immersion. Dik hija l-kelma proprja ta' mamudija. Aħna bil-Malti jikkollega ma l-ilma ma' mudija, li inti tkun immers fl-ilma. Ma Ġesu jitkellem fuq din il-full immersion bħala riferiment ta' dbatija li hemm bżonn jgħaddi minnha. Jirrealizza li minkejja tjubija tiegħu il-ħlewwa tiegħu il-ħniena li xandar u se jkollu jgħaddi minn din il-mamudija ta' diffikultajiet, ta' persekuzzjoni, ta' dbatija. Jekk inħarsu lejn Ġesu fuq is-salib nifhmu li aħna qegħdin nħarsu lejn bniedem ippersegwitat, ikkalunjat, li ġie arrestat inġustament, ġie ikkundannat inġustament, u koll immers totalment maddas fil-dbatija. Aħna fil-ġimgħa kbira nfakru l-klim ta' Iżajja tabba bil-martana ħafuqu id-dnub tagħna. Dak kollu li lna jbeżżana Ġesu ħadu fuqu imma hu bħala bniedem kellu din l-ansjetà, jiġni jgħaddi minni dan il-kalċi. Immaġini oħra li juża. U allura nifhmu għaliex l-għażla tal-qari hija l-persekuzzjoni li n-nies ta' żmienu għamlu lil Ġeremija. Ġeremija li imqabbad minn Alla iwassal messaġġ ta' ċanfira lil poplu ta' twiddiba, ir-reazzjoni tagħhom hija dana qed jaqtalna qalbna, qed ixewwex ta' profeta li hu, allura aħjar inneħħuh minn nofsna u jpoġġuh propju ġol-bir, ġol-ħama. Ħafna drabi ir-reazzjoni tagħna għal min jgħidilna xi ħaġa li tkun taġit imma ma toġobniex hija il-cancel culture. Illum għandna dil-kultura, il-kultura li tikkanċella lil min il-messaġġ tiegħu għalik huwa skomdu. Mhux għax qed jikdeb, imma x'il-verità li qed jgħidlek tweġġa' wisq. Allura inti tikkanċellah. Il-cancel culture, dina antika. Kull profeta għadda minna,
Għalhekk illum l-għażla ta' l-qari tikkonferma wkoll li dak li Ġesu qed jirreferi għalih huwa propju il-fatt li għandu jilqa' ngħidu aħna ġoli stonku tiegħu aħna bil-Malti ngħidu ir-rifjut tal-poplu. Aħna maħniex qed ngħidu meta bniedem jiġi akkużat u kkundannat ġustament. Aħna nitkellmu fuq il-profeta li għaliex ħabbar il-kelma ta' Alla għandu u msejjaħ ħallas il-prezz. Xi ħaġa li għalkemm mhux dejjem kollegata fit-tieni qari insibu rifless tagħha meta l-awtur tal-ittra li Lut jgħidilhom il-komunità intom fil-ġlida tagħkom kontra l-ħażen, kontra d-dnub, kontra l-inġustizzja, kontra l-korruzzjoni għajdilha xi trid u jsejħilha dnub. Għadkom ma wasaltux sat-tixrid tad-dem. Imma fl-istorja tal-umanità għandna ħafna eżempji ta' nies li għaliex sfidaw l-soċjetà u jew il-poteri okkulti u mhumiex spiċċaw ħażin. Maqtula, assassinati, kalunjati, kalpestati. U Ġesu dan irid jifhem meta jitkellem fuq il-firda li jrid iġib. L-ewwel nett il-firda li ġib kull għażla. Għaliex il-firda li jirreferi għal Ġesu mhix kwistjoni ta' jiena nobodok u inti tobodni, imma l-għażliet li nagħmlu. L-għażliet li nagħmlu se jġibu firda bejnietna. U din il-kelma mill-Vanġelu ta' San Luqa huwa Vanġelu matur ħafna l-komunità nisranija meta nkiteb il-Vanġelu ta' San Luqa mbagħad jitkompla blatti tal-Apostli kienet waslet ċerta maturità. Wara kollox l-istess awtur jikteb it-tieni ktieb l-Atti tal-Apostli jikkonkludi bil-wasla ta' Pawlu f'Ruma. Jgħaddi Malta, rib hawnhekk, anzi hemm tradizzjoni antika li jgħidu anke li dan il-post huwa marbut mal-miġja tal-Apostlu Massirna mhux il-bot minn San Pawl Mirqi u allura mill-xaktax mill-loqsma ta' Publiu, hawnhekk xaktax qegħdin fuq loqsma ta' Publiu li peress li kien il-protost tal-Gżira ma kellux għal qażajra, kellu loqsma, loqsma tal-prinċep tal-Gżira iħarsu propju fuq il-port l-lum ngħidulu l-Awra u s-Salini. Imma din il-komunità kellha taffaċċa ruħha mal-persekuzzjonijiet. U ftakret fil-kelma ta' Ġesu li il-persekuzzjoni tasal anke biex taffettwa ir-relazzjonijiet li żjed intimi. L-om kontra l-bint, il-bint kontra l-om. Il-mara kontra bint żewġa. L-aħwa bejnietom, għaliex ċerti editti imperjali tal-ewwel komunità kienu jagħtu poter lil min jakkużak. Nagħtu każ jien nisrani. Jekk xi ħadd tal-familja jikxifni li jien nisrani, l-imperatur kien jagħtih il-ġid kollu tal-familja. Tistgħu timmaġinaw x'tentazzjoni kienet dik. Li inti tirrapporta xi ħadd tal-familja u hekk tieħu l-ġid kollu inti. Allura daw il-firdiet antiki kienu anke frott tal-editt imperjali tal-persekuzzjonijiet. Il-firda li ġab Ġesu hija wkoll frott tal-għażla tagħna. Il-firda ta' bejn min jażlu, allura hemm prezz ukoll xi tħallas, u il-prezz ta' min jiġħdu. Imma anke dak għandu prezz jħallas. L-għażla fidejna n-nar li ġab Ġesu għax nar li għadda minnu stess. Qegħdin hawnhekk fil-kappella dedikata lil San Xmun. San Xmun imsejjaħ fil-lista tal-Apostli ġili jkun number 11, ġili jkun number 12, ġiri kultant jagħtuh demotion. Għax bejnu b'Ġuda Taddew, mhux Ġuda l-Iskarjota, dak dejjem l-aħħar, imma ikun hemm dejjem dan l-iskambju tan-numri fil-lista tal-Apostli, imma huwa Xmum li mħeġġeġ. Wara dan il-Vanġelu fejn Ġesu jitkellem fuq in-nar li bih irid iħeġġeġ id-dinja nifhmu
li dan xmun ġim sejjaħ fl-umiltà tiegħu fin-nuqqasijiet tiegħu wara kollox fil-ġimgħa kbira xmun ma dex b'nemess ċaħdu wkoll il-mulej ħarab u dan isir ix-xut. Wieħed mix-xhieda. Isir wieħed mix-xhieda mill-martri, mix-xhieda għall-mulej. Il-ħeġġa tiegħu mbagħad saret ħeġġa li biha u permezz tagħha għażel lil Ġesu. U ta' din kellu jħallas il-prezz. L-apostli kollha jġorru f'idejhom is-sinjal tal-martirju tagħhom. Min issegawh, min tawh blas luċ, min salbuh fuq is-salib, Pietru, Andrija, propju l-aħwa spiċċaw imsalbin, kollha b'salib differenti mid-ta' Ġesu, ma msalbin xorta. Aħna Malta kultant nitbissem ngħidha jindi fl-istorja tagħna ma nsibux li għandna martri. B'xi mod dejjem irranġajna nsibu mod, L-arte di arranġarsi jgħidu t-Taljani, nirranġaw, niftehmu. Martri, anzi forsi għandna tnejn li kienu missjonari, għal missjonarji tagħna iva. Kellna saċerdot Sikluna jew Xikluna minn Ħalaxa li mit martri fi Spanja, għalkemm kien imwieled hemm kienet għat-tieni ġenerazzjoni, Vincente Xikluna li mit martri fil-persekuzzjonijiet ta' snin 30 ġewwa Spanja huwa martri ta' nisel Malti, ibbeatifikat. Mbagħad kellna soru wkoll ta' nisel Malti li mietet ukoll fit-Tunezija propju b'xi ħadd li qatilha b'mibeda għall-fidi tagħna. Aħna l-Maltin nitolbu li l-mulej li għaddina min-nar tal-imħabba tiegħu iħeġġiġna nażluh dejjem. U dak tkun grazzja kbira diġà. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natar waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn Missier u mill-Liben li jum meġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżies imdawlin bil-kelma ta' Ġesu, nitolbu d-don tal-kuraġġ biex l-għażliet tagħna ma jbeżżawniex meta jkollna bżonn inħallsu għall-għażliet favur il-ħajja, favur is-sewwa, favur il-ġustizzja. Nitolbu. Nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mġarfin minħabba inkwiet li għaddejjem minnhom minn sitwazzjoni ta' mart biex il-mulej ikun il-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li qegħdin f'kwalunkwe tip ta' ħabs, għal dawk li qegħdin ukoll fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, għal min qiegħed jħossibhom jiddiriġihom, għal familji tagħhom u anke tal-vittmi tad-delitti tagħhom. Nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Nitolbu għal profeti kollha fil-Knisja biex għalkemm jafu li jridu jħallsu prezz għoli tal-fedelità tagħhom lejn il-messaġġ tal-mulej ma jibżgħux iwaslulna l-kelma ta' Alla. Nitolbu.
Maħna nitolbuk mulej. Nixtieq nagħmel talba personali ħafna l-mama tiegħi li llum talaq żmiena, nirringrazzja l-mulej ta' dan id-don u nitlob ukoll f'din l-okkażjoni għall-ommijiet kollha. Nitolbu. Maħna nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-mejtin kollha tagħna. Għatihom fil-ħina tiegħek il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Maħna nitolbuk mulej. Ilqa' mulej it-talb tagħna u għatina l-grazzja li aħna nkunu mħeġġin bin-nar tal-imħabba tiegħek li tħenna lina u saffina. Int li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna noffrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Jak ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies inti twieżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Bekk int tagħder u tħenn għal min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewt u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbirek min ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Xandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Istennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħolhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giusepp, mal-Apostli b'mod speċjali l-Apostlu San Xmun u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Jekk jassaltna l-qawwa u l-glorja l Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħek. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
innejdu it-talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu it-tjieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Ikun imbirek isem il-mulej. U dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Jagħmel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Min issa nawgura il-parroċċi kollha li jiċċelebraw il-festa ta' Santa Marija, il-festa tajba li nibdew niċċelebraw propju solennement mill-lejla. Nirringrazzja ħafna il-familja Sant Kassja tal-akkoljenza ġentili tagħhom u ngħidu talba wkoll bl-interċessjoni tal-qaddej ta' Alla Monsignor Giuseppe De Piro. Nitolbuk mulej tatina il-grazzi li aħna nivitaw daw il-qaddej tiegħek u tina wkoll bl-interċessjoni tiegħu il-grazzi kollha li neħtieġu. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu,
kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajl lill-Alla. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-kappella dedikata lil San Xmun Apostlu li tinsab f'Kastell Annotta fil-Wardija. Interessanti nsemmu li din il-kappella hija mibnija fuq stil neogotiku, għandha faċċata tista' tgħid unika li ma tantx insibu bħala f'pajjiżna. Oriġinarjament din inbniet fil-bidu tas-seklu 17 u ma' żminijiet ġiet irranġata rrestawrata għal kif inhi llum. Fatt interessanti huwa ħawt tal-ġebel li jinsab f'din il-kappella. Il-tradizzjoni tajt li dan intuża bħala fonti meta San Pawl għammet lil San Publiu. Il-familja Sant Kassja li llum iżomm il-ġus patronat fuq din il-kappella hija dixxendenti ta' Monsinjur Giuseppe De Piro, saċerdot u l-fundatur tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. U għalhekk ukoll li kull nhar ta' Ħadd fl-10 ta' filgħodu il-patrijiet tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl jiċċelebraw qudiesa minn din il-kappella u li għalija jipparteċipaw ir-residenti tal-Akwati. Qabel intemmu din ix-xandira ninfurmawkom li għada 2 solennità ta' Santa Marija mtell-Assema fin-9 ta' filgħodu l-Arċisqof Xikluna se jiċċelebra qudiesa fil-Bażilika Minuri tal-Musta. Din se tixxandar fuq TVM u fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Nawguralkom il-komplement tal-ħadd it-tajjeb.